Kull ma jmur dan il-gvern qed ikompli juri li għandu l-kredenzjali kollha sabiex l-isfidi jkompli jibdilhom f'opportunitajiet. Hekk stqarr il-Prim Ministru Robert Abela f'kollegament telefoniku fuq One Radio il-ħadd filgħodu u stqarr kif l-element wara kull bidla li jagħmel dan il-gvern huwa s-sostenibilità. Qal kif bekk ir-riżultati ikunu konsistenti. Jekk f'Lulju rreġistrajna rekord ta' qatt baxx. F'Awwissu bnejna fuq mhux tal-li żammejnieh, imma tejjibnieh. U allura li din l-iktar ħaġa importanti. Li mhux inwedu kollox li kulħadd mhux ngħidu li se nagħmlu kollox millum għal-għada, ma li n-nies jafu li aħna naħdmu bil-pjan fejn dak li nwedu inwettquh. Il-Prim Ministru semma l-bonds ta' 62 Plus li bħalissa reġgħu fetħu l-applikazzjonijiet għalihom. Spjega kif dan huwa investiment fl-anzjani f'pajjiżna fejn qed jingħataw opportunità sabiex jinvestu dak li jkunu ġemmaw. Stqarr kif għall-kelliema tal-Oppożizzjoni dan ma kellux iseħħ għaliex dejjem tkellmu kontra l-opportunità li qed jingħataw l-anzjani sabiex jinvestu f'bonds tal-Gvern. Qal kif min-naħa l-oħra il-filosofija tal-Gvern hija li meta jagħti dan ma jkunx dberbieq, iżda investiment fin-nies. Hawnhekk innota kif għal darb'oħra qed jintbagħtu ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa li għal darb'oħra qed jippremjaw lil min jaħdem. Rifużjoni ta' ammonti rekord li jissupera s-somom li kienu jitqasmu qabel f'rifużjoni tat-taxxa. Spjega kif koppja li taħdem u li għandha l-11 ser tkun qed tingħata madwar 400 euro f'sena f'rifużjoni ta' taxxa u vouchers. Stqarr kif fil-waqt li l-Oppożizzjoni dejjem iddoq it-trombi li d-deficit qed jiżdied fit-8 xhur dan tnaqqas b'terz. Fejn l-Oppożizzjoni dejjem iddoq it-trombi li d-deficit qed jerġa' jisplodi l-figuri. X'juru? Juru li fit-8 xhur naqqasnieh ġa b'terz. U dan meta għadna tinħallsu l-wage supplement. Dan ukoll meta f'Awwissu kellna l-ogħla ammont ta' investiment pubbliku fl-istorja. Dan ukoll meta fl-istess xahar infaqna l-akbar ammont fl-istorja fuq servizzi soċjali, fuq pagi tal-ħaddiema u fuq il-mediċini. Il-Prim Ministru Robert Abela qal kif il-konferenza li għamel il-Partit Laburista l-ġimgħa li għaddiet firdet il-partit li qed iħares lejn il-ġejjieni mill-Partit Nazzjonalista li huwa aktar moħħu ta' kif ser jgħajjar u jitajjar. Hawnhekk reġa' tenna dwar l-importanza li l-Gvern jaħdem jitfit ma' kulħadd f'dak li sejjaħlu bħala Tim Malta. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif waqt l-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda il-messaġġ tiegħu kien wieħed ċar dwar l-importanza li l-pajjiżi madwar id-dinja jaħdmu flimkien għal wieħed kontra sfidi komuni. Il-Prim Ministru qal li jista' jħares il-qudiem sabiex ikompli dan l-iskambju tal-idejat fuq temi bħal qasam tax-xogħol, tibdil fil-klima u l-ugwaljanza. Dan anke fil-laqgħa tal-Grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi f'pajjiżna. Anka fuq livell internazzjonali, Malta mhijiex biss xi osservatur. Dan uritu wkoll l-għażla tal-Grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi li minn għada se jkunu f'pajjiżna biex ilaqgħu il-grupp sħiħ tagħhom qabel jibdew sessjonijiet importanti tal-Parlament Ewropew. Din kienet għażla li wriet fiduċja f'pajjiżna u rikonoxximent lejn ir-riformi kbar li qed nagħmlu u se nkomplu nagħmlu. Il-Prim Ministru Robert Abela temm jgħid kif huwa biss gvern laburista li jista' jindirizza l-isfidi li għandu pajjiżna u jdawwarhom f'opportunitajiet. Se nibqgħu bil-bit miftuħa l-idejat, se nibqgħu immorru aħna għand in-nies biex jgħidulna x'nistgħu nagħmlu aħjar. Se nibqgħu dak il-partit iffokat biex inġeddu lil Malta flimkien.